Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard indirizza it-tnedija ta' proġett internazzjonali li għandu lan li saħħaħ l-aċċess għal ġustizzja ċentrata fuq in-nies f'avveniment organizzat f'pajjiżna mill-OECD u finanzjata mill-Unjoni Ewropea. Għatta mistednin distinti u esperti minn diversi pajjiżi kienu fostna jew naqdu b'mod virtwali biex jiddiskutu l-importanza ta' sistema ġudizzjarja li tagħti priorità l ħtiġijiet tal-individwi. Il-Ministru Attard tratħajli ir-rappreżentanti internazzjonali għall-arfin imprezzabbli u l-appoġġ tagħhom biex Malta tospita dan id-dialogu ta' livell għoli. Dr. Attard iddeskriva il-viżjoni strateġika tal-Ministeru għall-Ġustizzja Malti li għandha lan li tejjeb l-effettività u l-aċċessibilità tas-sistema ġudizzjarja. Il-Gvern impenjat ukoll li jsaħħaħ is-servizzi tal-medjazzjoni, l-arbitraġġ u l-għajnuna legali. Il-Ministru kompla jispjega fid-dettall l-investimenti sinifikanti li saru matul l-aħħar sentej li riżultaw fost oħrajn fl-akbar korp tal-ġudikatura fl-istorja ta' pajjiżna waqt li attwalment għaddejn riformi għat-twaqqif ta' qorti kummerċjali, l-introduzzjoni ta' maġistrati inkwirenti speċjalizzati u ġustizzja aktar effettiva għal vittmi ta' drogi u riforma tal-qorti tal-familja.